Il-ġimgħa d-dieħla aktar minn 8200 edukatur u kważi 35,000 student se jirritornaw fl-iskejjel tal-istat. L-istudenti tal-primarja u s-sekondarja jitlu lura l-iskola nhar l-erba', b'dawk tal-kindergarten jibdew fl-ewwel ta' Ottubru. Il-Ministeru tal-Edukazzjoni jelenka l-preparamenti li saru għal din is-sena skolastika. Fost dawn issemmew 3 proġetti kbar li tlestew mill-Fondazzjoni għall-iskejjel ta' għada b'investiment ta' 64 miljun euro. Filwaqt li hemm 18 il-proġett ieħor ta' rinnovazzjoni ta' postijiet ta' rekreazzjoni fl-iskejjel u fiċ-Child Care Centers li se jkompli għaddej xogħol fuqhom b'investiment ta' il-fuq minn 500,000 euro. Il-Ministeru spjega li saru kol investiment ta' 2 miljun euro għal madwar 500 proġetti ieħor ta' manutenzjoni fl-iskejjel li saru bejn Marzu u Settembru. Il-Ministeru tal-Edukazzjoni qal li ġew impjegati 235 professjonist ġdid, fosthom edukaturi u kienu mġedda wkoll 544 kuntratt ta' professjonisti oħrajn. Għal din is-sena skolastika se jkun hemm aktar minn 3400 rotta ta' trasport b'xejn tal-iskejjel, illi minnhom 931 huma l-istudenti tal-iskejjel tal-Istat. Se jgawdu minn dan is-servizz eluf ta' studenti minn skejjel tal-Istat, tal-Knisja u indipendenti. Ġi spjegat li fl-aħħar xhur kien hemm ukoll ħidma mit-taqsima tat-teknoloġija tal-informazzjoni fis-settur tal-infrastruttura diġitali illi waslet għat tlestija ta' 78 proġett. Fosthom infrastruttura diġitali fl-iskola l-ġdida tal-Imsida, xogħol ta' ħolqien ta' klassijiet diġitali fuq Microsoft Teams, MySchool u sistema ta' sigurtà fuq l-apparat diġitali tal-istudenti, effettiv anke wara l-ħin tal-iskola. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima qal li minn Ġunju ġiet intensifikata l-ħidma għas-sena skolastika l-ġdida, inkluż xogħlijiet infrastrutturali, amministrattivi u akademiċi. U semma wkoll il-preparazzjoni f'dek li rigwardja l-ambjent edukattiv u l-iżviluppi teknoloġiċi. Il-Ministru Grima awgura lill-edukaturi, lill-ħaddiema u lill-istudenti suċċess fil-mixja edukattiva tagħhom.